Id-diskussjoni dwar għadha meta għaddejja snin twal, iżda kien biss il-ġimgħa li kien hemm gvern li ppubblika abbozz ta' liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Għal dan ma setax jonqos is-sodisfazzjon tal-Kummissarju għal-Liġijiet Franco De Bono. De Bono jgħid li din il-liġi twassal għal iktar trasparenza. Għandek sitwazzjoni fejn il-partiti politiċi huma m'għandhomx regolamentazzjoni, ġifieri m'għandhom ebda tista' tgħid ftit obbligi għandhom jekk mhux xejn, ħalli ma ngħid xejn, għandhom vera ftit obbligi ta' trasparenza u ta' kontabilità. It-tama hi li liġi bħal din tnissel iktar fiduċja fil-klassi politika. Bażikament di se ġġib bidla kulturali enormi fis-settur politiku, se ġġib predominantement ħafna aktar trasparenza u allura dik l-istess trasparenza u kontabilità, ovvjament l-effett prinċipali tagħha huwa li twassal biex il-pubbliku ġenerali u s-soċjetà Maltija ikollha aktar fiduċja fil-klassi politika. Il-liġi mistennija tkun approvata qabel il-vaganzi tas-sajf u bekk għall-ewwel darba dan is-settur ikun regolat. B'din il-liġi ovvjament se jkollok xenarju kompletament differenti fejn fil-waqt li tħalli l-partiti politiċi operaw fil-libertà tagħhom illi operaw fis-soċjetà huma volontarju, allura titħallilhom il-libertà tagħhom illi operaw ma' organizzazzjonijiet fundamentali għad-ħaddim tad-demokrazija, però fl-istess waqt ukoll toħloq reġim ta' regolamentazzjoni illi toħloq aktar kontabilità u jridu jagħtu kont ovvjament tal-flus minn fejn qed iġibuhom, x'qed jagħmlu bihom, kif qed jonfquhom.